Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn illum ħanitkellmu fuq prodott illi ċertament qiegħed nistgħu ngħidu f'kull kċina u kważi diffiċli tajt is-sajt tagħmel sajjar xi ħaġa mingħajr ma tuża it-tewm. Mela hawnhekk għandna t-tewm diġà fidejn Lino, x'ħad tgħidilna fuq? Mela, dawn l-ewwel tewm ta' Malta. Jitnissel minna stess fl-għalqa u faċli biex tkabru. Kif qed tara dan dariq individwali, waħda. Ħansaqsik mistoqsija inti għadek kifat tewm ta' Malta. Iva. Tewm ta' Malta li ilu jitkabbar Malta għal snin twal, mhux minn dal-importat. Dal-aħħar snin suq ħanajtek. Jiġifieri ma jikbirx daqs ta' barra. Jiena nsibu komdu, ħafna nies forsi dejja u maġ żgħir jippreferu jqaxxu għada kbira, li kwistjoni ta' gosti, biss bħala toma dan naħseb jien huwa superjuri. Apparti minn da kollu, issa kif inkabruh huwa sempliċi ħafna. Kull waħda se tikkpjanta. Issa, ġeneralment, jekk inti ħatużah biex tiklu waħda rit-tewm, tista' tagħmlu viċin xulxin taqbad pereżempju u tagħmilhom waħda ħdew waħda, ma taqbadx waħda. Imbagħad jekk inti trid tħallih għan-niexef bħal mudan u anke biex ikollok iż-żerja, tagħmlu waħda daqsxejn spazjat, it-tewma se tespandi għandha fejn tespandi u tkun isbaħ. Mela, jista' xi ħadd jixtri tewm mingħand tal-ħaxix u jżomma u jieħu kif tista' tagħmel? Iva, bħalma tara dan huwa tewm komuni li kif semmejt li inti tixtri minn tal-ħaxix jekk trid u tiżraw fil-ġnien tiegħek jew ġo reċipjent li jista' jkollok. Ma jridx spazju ħafna għalkemm il-ħamrija trid tkun mistrieħa u anke mobbija b'materjal organiku. Importanti. U meta jinżera u kemm għandu proċess x'inhu t-tul tiegħu? Mela, dana jinżera għal-bidu ta' Settembru jibda dieħel iż-żrieħ tiegħu. U tista' tiżergħu fin-niexef, f'art nixfa, m'hemmx għalfejn tkun nidja. Ma tagħmilx problema. Bidu sa' Settembru sa? Ottubru, tibqa' ħanejdlek, manka jien naf għal Novembru, imma jkun qisu daħal iż-żmien. Għandek dawk it-tliet xhur suq ħanejdlek. Iva, u idum biex jilħaq għall-aħdar għandek 3 xhur ta' jiġifieri meta dak għall-aħdar ma mbagħad tħalli hemm u jkompli jibqa' jikber biex tużaħ għan-niexef u għaż-żerriegħa. Issa din ma taħt l-art ħatkun. Il-basta taħt. Kif ħatkun taf illi saret? Għax il-pjanta tinxef, tisfar u tinxef, tinduna. Allura tindikalek illi waslet għal-qlieħ. U tiġbora meta tkun nixfet, bejn nixfet kompletament u forsi tara traċċi ta' għadu l-warqa ħadra, imma jkun wasal biex inġabar. U għandek xarej inti qed tgħid biex. Għandek iżjed, xarejn għasal l-aħdar kważi jrid iżjed. Imbagħad iva jdum dan biex jilħaq. Imma jien ngħidu xarejn u nofs forsi tibda taqla xi waħda għall-aħdar. Imma mbagħad dan niexef ġebbi dal-4 xhur. U tistgħu mbagħad tikkonservah jekk dak. Iva, kif dan? Dan minn tas-sena minn tal-rebbja li kellna li għaddiet u għadu tajjeb. Imbagħad li jidħol Diċembru jibda jsebbel u ma jkunx għadu tajjeb. Mela, x'jista' jattakkah u x'problemi jista' jkollna? Problemi jkollok, ma tantx jattakkah għax temm dejja kulħadd. Allura ma tantx imorru insetti. Imma ġieli n-nida wieħed mill-ikbar għadu tiegħu. Ikun għadu żgħir u ktamel in-nida jaftuq mhux l-ewwel darba li joqtu. Jista' jkun illi mela tiżra ftit tewm biex anki jgerrex l-insetti minn pjanti oħra? Jużaw kif ngħidu companion planting. Da wieħed minnhom illi servi ta' deterrent. Ma jfissirx illi mhux se jkollok insetti, imma jekk mar insett fuq u ma għoġbux, tar u forsi dbiet naqra. Taħdem hekk. Lino, nirringrazzjak tal-informazzjoni, hawnhekk għandna ftit ta' informazzjoni kif nistgħu nkabru t-tewm id-dar, kemm ġo pot kemm ukoll fil-ħamrija u għalhekk ikollok tewm frisk tad-dar tiegħek stess, illi inti tista' ovvjament tgawdi fil-palat tiegħek. Dejjem nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna miegħi u ma' Lino għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.